Waqt il-laqgħa tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi li saret it-tlieta, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma ħassux komdu iwieġeb jekk Robert Abela kellmux dwar il-kuntratt tal-Electrogas. Muscat jgħid li dak li jingħad bejnu u bejn il-Prim Ministru mhu affarijiet ta' ħadd. Dan minkejja il-kuntratt tal-Power Station kien kundannat mill-Awditur Ġenerali f'rapport ibes li għadu qed jiġi analizzat mill-PAC. It-tweġiba tiegħi hija dak li jingħad bejni u bejn persuna oħra f'dal każ il-Prim Ministru mhuwa affarijiet ta' ħadd imma mhux noqgħod nitkellem quddiem in-nies dwar dak li nkun qed ngħid ma' persuna. Dwar l-Electrogas qed nitkellmu. Dwar il-kuntratt tal-Electrogas. Dwar l-Electrogas. Korrispondenza, diskussjoni bejn Prim Ministru u ex-Prim Ministru, naħseb li hija ta' relevanza għal dal-Kumitat le. Jekk trid issaqsi lill-Prim Ministru jien min naħa tiegħi ma noqgħodx nitkellem dwar diskussjonijiet li jkolli ma' terzi. It-tlieta war nofsinhar saret sessjoni oħra tal-PAC li matula kompla il-grilling tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat quddiem il-Kumitat immexxi miċ-Chairperson Darin Karabot. Laqgħa li mill-ġdid kienet iddominata minn interruzzjonijiet kontinwi min-naħa tal-membri tal-Gvern. Joseph Muscat baqa' jiddefendi kemm lil Konrad Mizzi u lil Keith Kembri. Kemm darba tilna li għad għandek fiduċja f'Dr. Konrad Mizzi u fl-ex Chief of Staff tiegħek Keith Kembri. Wara dan li qralek il-Chairman li dawn iż-żewġ min-nies ħarġet public designation kontrihom mill-Gvern Amerikan. Għad għandek fiduċja f'Dr. Konrad Mizzi u f'Keith Kembri? Onorevoli Bencini, il-mistoqsija saqsujtu ili. Wara li ħarġet dak l-statement ma nafx bih għax qaraħħi l-Onorevoli Chairman. Il-statement illi naf bih minn mindu ħareġ dakinhar mit-2021. Intom saqsejtuni l-mistoqsija fit-2023. What has been stated doesn't make any difference. Ġifieri iva, ir-risposti tiegħek iva. Grazzi. Dwar il-premju li ngħata fl-2019 bħala l-korrott tas-sena, Muscat qal li dan kien biss lobbying illi sar kontra tiegħu. F'dan ir-rigward, il-fatt li hemm ċara issa Muscat u Power Station u korruzzjoni. F'dal każ inti l-istess. Il-problema li għandi qatt ma rċevejtu trofi tagħhom dawn qatt ma batuli. Proset għal-risposta serja. Għamilt li mistoqsija li totalment toħroġ mir-remit bil-forsi trid wieġbek b'dan il-mod. Jiddispjaċini, dak kienet saret lobbying minn ċertu persuni li naf minn huma biex of all people fid-dinja jien nispiċċa fuq din il-lista flimkien ma' Putin, Trump u possibbli b'Malta għandhom ċans li jaħlu l-ħin dawn. Imma insomma, saret hekk qed f'dik il-lista tagħmel li ħajti naqra miżerja wkoll kull darba li jkolli nagħmel x'imkien bid-due diligence u kollox nispjega kollox, eċetera, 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 imma jkun hawn min jgħidha b'dan l-affarijiet. Preżenti għal din il-laqgħa fisem il-Partit Nazzjonalista kien hemm id-Deputat Graham Bencini u l-Whip tal-Grupp Parlamentari Robert Cutajar.